Meta tkunsidra l-aħħar 10 snin bħala bniedem soċjalist u titfa' fil-miżin l-interessi tan-negozju l-kbir, big business, u fuq in-naħa l-oħra titfa' l-ġid komuni. Min taħseb li mar l-aħjar? Hemm bilanċu. Hemm bilanċ favur minn għandu l-flus. Taħseb li x-laburista noqgħod ngħid le, u skur li hemm. Li jien ma naqbilx ma' ħafna teżijiet li jsiru ma' ħafna nies jikkummentaw li diħila ġejja. Diħila ġejja żmien. Ġifieri aħna għandna sitwazzjoni f'dal pajjiż jiena fl-aħħar 30 sena tal-anas. Li jekk inti għandek il-flus, inti qed tgawdi aktar, u mhux qed tgawdi aktar x'għandek aktar x'tonfoq. Hemm ċertu affarijiet li qed jinbidlu l-affarijiet biex inti tkun aktar inċentivat biex tagħmel aktar flus. Pereżempju, li kieku jien pereżempju qed nagħmel da survey u qed ngħid isma' ħansaqsu lin-nies ta' Pembroke. Meta kien hemm jekk sar meta kien ħareġ il-permess biex tinbena dik il-ħniżrija tad-DB. X'taħseb li jgħidulek? Li rabjati le? Jekk issaqsi lil tad-DB jgħidulek ferħani. Mhux hekk. Issa naħseb li qed jiġri f'dal pajjiż u ilha tiġri li ħabba l-interess ta' ftit qed nirrabjaw il-ħafna. U di ilha ġejja u inna ngħiduha, ma tkonna ngħiduha qabel kienu jitnejku bina. Ma fit-2013 mhux suppost kellna bidla? Qed nisma' ħafna fuq meritokrazija u l-ambjent ħajġi. Fit-2013 mela jien nemmen fil-ħolma li kien bih Joseph Muscat. Ġur qabel 2013 kien qal niftakar pereżempju frażi ma nafx għaliex hu, ODZ means ODZ pereżempju. Ġifieri aħna konna sitwazzjoni f'2006 saret l-ikbar ħniżrija li seta' sar. Li l-ODZ banna bid-dinni l-linji. Tafa, inti rationalization. U kien hemm min illum f'sekonda sar sinjuru, għax kellu biċċal għalli ma stajx tibni u f'daqqa waħda saret tista' tibni. U qabel 2013 kellna l-Joseph Muscat u l-Partit Laburista li jafas fuq daw għax naħseb li kull saqsejt in-nies dak iż-żmien kienu xi rabjati. Jien f'2006 kont irrabjat għall-ostja. Meta bnew l-witt tal-Karkara, pereżempju, kont irrabjat imma. Jien dak iż-żmien qisu li bdejt ukoll ninkazza u bdejt inżid ħafna iktar minn retorika politika. Issa kellek politikat żgħir, għalhekk isma' daw żgħir fleta li daw ħanibdluhom. Ħanibdluhom min jesa fuq. Ma bidilhomx, anzi, ġuri issa inti all li kellna li spidjat l-ekonomija u li minn u dik kienet ħaġa tajba. Hemm mbagħad li inti kellek daw in-nies kollha li f'daqqa waħda bdew ħadu jisu da l-arroganza li jibnu fl-ODZ u li ġati bih il-ġerma, ġati bih il-flezzijiet il-ġerma. U hemmhekk ma tibda toħroġ ir-rabja. Issa naħseb l-aktar rabja li għandhom in-nies mhux biss lejn il-gvern hija wkoll lejn is-sistema. Għax naħseb ħafna nies pali jafu li jekk jien pereżempju noħodha kontra l-Labor fuq u ħriġ pubblikament. Meta taw iż-żon u ODZ lil dik l-università. Ħriġ xogħol kontra l-Labor dak iż-żmien kont jien. Hemm mbagħad tumur il-protesta u tara nies jipprotestaw li kienu tajġ kemm ajruna Purċinelli meta ħriġna kontra l-witt tal-Karkara, meta ħriġna n-nies involuti qed ngħid mhux xi ħaġa hekk. U dik iżidlek fir-rabja. Iġri jien litteralment ħares li l-Labor u jaħarquni ċertu aspetti u deċiżjoni li ttieħdu, jaħarquni bil-kbir u jaħarquni aktar xil-laburist. Fimt? Ġifieri jien nħaraq ngħid isma' dik kif il-ostja qed jaċċettaw li dak li jkollok jinnaf. Bħal Portelli fuq it-Times jgħid isma' mhux ovvja li aħna nkellmu lin-nies biex naraw xi. Ja, jirrabjawni daw l-affarijiet. U l-aktar li tirrabjani hija li meta jien inkun irrabjat għall-ostja lejn il-Labor, induru ma narax alternattiva. U dik iż-żid mar-rabja tiegħi. Ġifieri jien pereżempju milux kont nisma' perit jitkellem kontra xi proġett. U ktibt ta' fuq il-Facebook għattillalla dapel hekk għandhom ikunu. Ha. U mbagħad kien hemm wieħed bagħat li għal isma' taf li dak kien il-perit wara l-mostru ta' Tinje. U nidajme. Ngħid illalla. U di l-problema li għandna, pereżempju jien wieħed minn dawk li nitkellem. Ġifieri nikkritika l-gvern, taf inti. Ġifieri nikkritika. Imma mbagħad meta tgħidli isma' għalfejn l-aktar irrabjat. Għax il-gvern m'għandux m'hemmx counterbalance li nafu li they would do things differently. Mela tlaqna.